Kull 40 sekonda persuna titlef ħajjitha kkawża tas-suwiċidju fid-dinja. Ir-raġunijiet għala wieħed jiddeċiedi jagħmel dan il-pass huma diversi, iżda l-kull raġuni hawn mija oħra għaliex wieħed m'għandux itemm ħajtu. Hija importanti li jekk wieħed jisma' karba qalb il-vuċijiet li nisimgħu ta' kuljum ma nħallux taqa' fuq widnejn torox għax illum jaf nisimgħuha iżda għada jaf tkun storja differenti. Dan kien is-sentiment li qasam magħna l-psikjatra Mark Xwiereb li spjegalna li r-rata ta' suwiċidji f'Malta hija stabbli. Hemm diversi fatturi li jistgħu jikkawżaw is-suwiċidju, xi drabi jidhru xi drabi le. Fosthom il-ġenetika, l-alkohol, id-droga, ma ninsewx illi min għandu jieħu d-droga għandu 9 darbiet iktar ċans li jkommetti suwiċidju. Jista' jkun hemm xi telfa, xi mart fiżiku jew mentali. Dr. Xwiereb huwa l-fundatur tal-Fondazzjoni Sokkors fil-Pront li mhux biss toffri wens lil dawk li jinsabu f'dan l-istadju f'ħajjithom iżda l dawk ta' madwarhom ukoll. Qegħdin tim li għandna prattikament 3 skopijiet. L-ewwel skop, il-prevenzjoni tas-suwiċidju. Tieni ħaġa li nagħtu għajnuna immedjata li dawn in-nies li jkunu fi kriżi permezz ta' telephone number li ħajkun nazzjonalizzat. Tielet ħaġa ħajkollna wkoll għajnuna wens u sokkors u għalhekk Fondazzjoni Sokkors fil-Pront għal dawn in-nies illi forsi għandhom xi ħadd illi kommetta suwiċidju, xi ħadd illi għex wara din it-trauma għal grazzja tal-Alla għex, jew inkella xi ħadd qed jagħmel self-harm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.